Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello, tfal! Qed tisimgħu dak il-ħoss? Issa provawhom luħmiej. Għafsu xuftejkom fl-imkien, u mbagħad onfqu l-arja l-barra f'daqqa. Issa ħoss ta' bużżieqa tinfaqgħux. Pop! Dak il-ħoss nagħmluh meta nużaw littra tal-lum, littra P. Ejja ngħiduha 3 darbiet fl-imkien hekk b'saħħa. 1, 2, 3. P. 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 Tfal, littra P hija ittra importanti ħafna. Ejja nikbuha flimkien. Mela, nibdew minn fuq u nagħmlu siq twila nieżla l-isfel. U mbagħad nerġgħu nitilgħu il fuq kważi sa fuq nett u nagħmlu ċirku tont lejn in-naħa tal-lemin. Emmi tfal, littra P isa bnieda wieqaf fuq siq waħda b'rasu kbira. Illum Kika qed tħossha artista kbira. Il-kuluri tal-ġnien qed jispirawha. Kika trid tagħmel disinn sabiħ. Fuq il-mejda Kika għandha żewġ affarijiet importanti li jibdew b'littra P. L-ewwel għandha pitazz. Mhuwiex ktieb tal-qari, huwa pitazz bil-paġni vojta, lest biex jimtela bl-arti. U t-tieni għandha pinzell. Pinzell biex tpinġi bih. Kika tiftaħ il-pitazz, tbill il-pinzell fiż-żeba safra u lesta biex tibda. Imma x'ser tpenġi? Hija tħares madwarha. F'daqqa waħda tisma' ħoss ħelu. Kwak, kwak. Kika tħares lejn l-għadira żgħira li hemm fil-ġnien. Hemmhekk tom bil-mod u tixrob mill-ilma kien hemm papra. Ara, papra safra b'munqar oranġjo. Kika tibda tpenġi dik il-papra. Tpinġi b'attenzjoni assoluta. Tagħmel ċirku għar-ras, ovali għall-ġisem u l-munqar. Waqt li qed tpinġi jiġi Ġiġi pupa f'idejh. Ġiġi jistaqsi lil Kika: x'qed tagħmel fil-pitazz, Kika? Kika turih il-pittura. Ara Ġiġi, qed impinġi l-papra. Ġiġi ħares lejn il-pittura u lejn il-papra vera. Il-laħwa kemm ġiet sabiħa, isa ta' vera, jgħid Ġiġi mistaġeb. U jien għandi pupa, jgħid Ġiġi u jpoġġi l-pupa ħdejn il-pitazz. Penġi din il-pupa. Kika titħak. Idea tajba. Kika għandha idea x'tista' tagħmel wara li tlest il-papra. Ser tpenġi l-pupa ta' Ġiġi. Kika issa għandha ħafna affarijiet b'littra P madwarha. Għandha l-pitazz, għandha l-pinzell, pinġiet papra u Ġiġi ġab pupa. Papra.
Pitazz. Pinsel. Pupa. Peter Ross. Pittura. ġej għal-festa, bandalori kull imkien, jiena donni smajt tal-qubbaj tibir. Ġej għal-festa, ħanni firħu l-kol fl-imkien, ħafna karti żgħar ġmiel tal-mal fit-triq. Il-mortali jagħmlu bum, il-katuba tagħmel bum. Isa ħejt tinżil, il-marġej tinżil, sewa nara ġej għal-bara kemm hawn xmien. ġej għal-festa, ħafna anġli u għaddisi, daw li kolorit, ħares ftit xi ġmiel. Ġej għal-festa, il-kampnari mixewlin, isma' jitċabċib, il-vara qrib diħlin. Il-mortali jagħmlu bum, il-katuba tagħmel bum. Isa ħejt tinżil, il-marġej tinżil, sewa nara ġej għal-vara kemm hawn xmien. Pittura. Pinsel. Pupa. Postier. Qabel ma nitilqu, ejjew nagħmlu l-ħoss tal-P għall-aħħar darba flimkien. 1, 2, 3. P. Komplu fitxu littra P madwarkom. Narakom għall-avventura li miss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim.